Il-budget ta' sena diħla għet jalloka 25 miljon euro f-sussidji l-lena li Malta biex ma' jkomplu xoħlew il kontijiet -kont ta' dawl u l-ilma. Dan għal jiskonti l-ministru Tonjo Fenek għal il-prezz ta' zejt jinsaf livell li u l-lena Malta għet ta' faċċa diffikultajiet. Il-gvern jinsab kom mesmano lix il kontijiet Il-ministru tal-finanzi li responsabli u kol mil-proġett tal-Power Station f'delle mara għalli dan l-investiment jkun għet jilħaq l- standards ambientali Ewropej. -e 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 dan vizbimmet tal meta l-estenzjoni tal-Power Station tinsab maluqa minħabba differenzi seri li zviluppaw bejn il-korporazzjoni NMALTA u l-kontrattur BWSC. Tonio Fenech id-deskriva l-Power Station tal-BWSC li taħdem bil-ħabe fuel oil bħala investiment kbira favur kualita ta' arja ħjar. Fl-istess waqt il refera negozjati li l-Gvern Malti għet jammel biex jikonvinċi l-Unjoni Ewropea t-finanzja l-pipeline tal-gas. Għal darbohra ħra Tonio Fenech li l-Power Station tal-Marsa setkun għet tal darba l la darba tibda taħdem il-Power Station tal-BWSC u bl-interkonnektar Il-gvern għetibassar li din s-sena sejkun għetilħa il miri għawf li għandu xaqsa enerġija me' xemx dan fil-wakt il-ħabbar numru ta' feed in tariffs fuq periodu ta' 20 sena għal-dawk il-personi li jinvestu f'pannelli fotovoltaici. Għal-ukoll il-gvern għetifinalizza skema li permets taħħa familji li ma' jistawx u wahlu pannelli fotovoltaici ju jinvestu f'sistema komuni. Il-gvern għet jajtu li se jastendi l-skema li ta' tillura 40% ta' n massimu ta' 400 euro fuq i ta' solar water heaters u rifuzzjoni ta' 15% fuq l-installazzjoni ta' aperturi double glazing U jajtu li se li l-dawk il-fabriki u l-ukandi li kun ħafna l-ettriku, għallu li se jinken l-dawk li ja l-magna tal-karotza ta' xoma ta l-wahda li taħdem bil-gas brifuzzjoni ta' 200 euro.